F'sena waħda biss dawk jaħdmu full-time f'pajjiżna żdiedu b'9,213 il-persuna. Ikkonfermat dan statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li tat l-aħħar dettalji għas-sena li għaddiet. Din iż-żieda tfisser 5.3% iktar nies jaħdmu full-time meta wieħed iqabbel l-2016 mal-2015, filwaqt li żdiedu dawk ukoll li jaħdmu part-time. Fl-istess perjodu kien hemm 1,703 persuni inqas fuq ir-reġistru tal-qatt. B'hekk f'Diċembru 2016 in-numru ta' nies jaħdmu full-time tela għal 184,180. Dan ifisser li minn Marzu 2013 l-hawn kien hemm żieda ta' 28,760 impjieg full-time. Dan meta matul 5 snin tal-amministrazzjoni preċedenti tkabbir kien ta' 11,250 impjieg full-time. Ftit kliem dan ifisser li f'4 snin l-impjiegi żdiedu b'aktar milli żdiedu fit-3 leġislaturi ta' qabel. Taħt din l-amministrazzjoni kuljum żdiedu 21 impjieg full-time. Din hija 3 darbiet ir-rata ta' ħolqien ta' xogħol osservata matul l-amministrazzjoni preċedenti. Mill-bidu tal-amministrazzjoni kien hemm żieda ta' 25,126 persuna full-time mas-settur privat, li tfisser li 9 minn kull 10 impjieg ġdid huwa ma' dan is-settur. Dan imur kollox għal kontra l-istqarrijiet tal-oppożizzjoni li t-titjib fil-qasam tal-impjiegi ġej biss mis-settur pubbliku. L-impjiegi fis-settur pubbliku illum huma 24.5% tal-impjiegi kollha full-time, meta fit-tmiem l-amministrazzjoni preċedenti dawn kienu ta' 27%. B'hekk naqset u mhux żdiedet id-dipendenza fuq is-settur pubbliku għal ħolqien tal-impjiegi.